Għal-ħabta tal-10 tal-ħamis filgħodu f'Xatt it-Tiben l-Inshore Patrol Vessel P-22 tal-Forzi Armati ta' Malta ddaħlet f'pajjiżna 87 immigrant. Peress li dawn jidher li huma oriġinarjament mis-Sub-Saharan Afrika, jiġifieri fl-inħawi tal-Afrika Ċentrali, ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha kontra l-Ebola. Dan għalkemm jidher li qabel ġew pajjiżna l-immigranti għamlu xi xhur il-Libja. L-immigranti li ddaħlu huma kollha ta' sess maskili. 8 minnhom ittieħdu l-isptar u 3 minnhom kienu fi stat kritiku. Dan minħabba li kellhom nixfa kbira, kellhom temperatura baxxa u xorbu l-ilma baħar. Wieħed minn dawn tilef ħajtu ftit tal-ħin wara. Għalkemm dawn ma kellhomx sintomi tal-Ebola sarilhom it-test xorta waħda u r-riżultat kien negattiv, jiġifieri li m'għandhomx dan il-virus. Intant il-bqija tal-immigranti tpoġġew fi kwarantina fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalsafi. Kwarantina li mistennija tkun twila madwar 3 ġimgħat sabiex ikun żgurat li mhumiex iġorru din il-marda. F'konferenza tal-aħbarijiet kelliema tas-saħħa fosthom mill-Ebola Response Team ikkonfermaw li ħadd mill-immigranti li daħlu m'għandu deni jew sintomi oħra ta' Ebola, u għaldaqstant ir-riskju huwa żgħir ferm. Minkejja dan qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha. Il-Forzi Armati ta' Malta segwew din is-sitwazzjoni għal numru ta' sigħat anke għaliex irċevew talba għall-għajnuna. Intant ġie rrappurtat li fuq id-dingi li ġew bih l-immigranti kien hemm 20 oħra li mietu u ntefgħu il-baħar, għalkemm il-Forzi Armati ta' Malta ma sabet l-ebda minn dawn.